Simxar. Il-film imnebbaħ mill ġraja traġika li ħazdet li l-pajizna u ħames snin nilu. Film li aktar minn sena wara li intwera l-ewel darba fi swali taċ-Ċinema għadu għet jisra il-qlub ta' bosta. Tant li fit min il-ġumal jaddiet kni l-film rebi fi t-let festivals, fi t-let pajizi differenti. fil ġermanja fil-Greċja u fil-Kanada waħda mill-laturi ewlenin f'sim xarqija Klera ġus. Tkellimna magħha l-għada li returnat mill-Ġermanja. Il-Meinheim Heidelberg International Film Festival huwa festival stabilit fid-dinja taċ ċinma u festival prestiġjuż ħafna il jsir għal dawn l-aħħar 64 sena fil-fatt din kienet l-64 edizzjoni tiegħu u għal kompetizzjoni kien 22 film minn ħames kontinenti differenti simxar wa fuq it-traġedja ta' dajsa ta' sajt li telqet minn marsa xlok l-ura fl-2008 u għazdet il-ħajja terba maltin, inklu stifeli. Il-premju mirbuħ fil-ġermania idur mal-mod ta' kif inġibet il-film mid-diretriċi zazua Rebecca Cremona. L-award li rebħet Rebecca Cremona għal film Simshar u għal Special Achievement Award u l-ġurija faħret ħafna il-maturita u l-kontroll li jjuriti u t il-film anka minnħabba li kella kast internazjonali b-karattri differenti u xeni mill-aktar diffiċli fuq il-bahar. Sakem kienet il-Germania ġus ħadet l-ahbar il-li festival separat fil-Greċja rebħet il-premju tal-aqwa attriċi. dan fwihet minn erba titli li natawli li film Dan u kolwa festival prestiġjus un-naħsepp il-li ikompli iz mal awards li għet jirbaħ dan il-film f'kull festival sissa internazjonali il-li ħasem fiħ fil-Kanada bil-fuq minn 2000 sotto simxar rebaħ il-Best International Feature Film Award dan festival li għameq fost l-aqwa 50 festival tal-films fl-Amerika ta' fuq. Intant, l-Ura Malta bsit premji minn tlet festivals differenti għadu sanda dan il-parir għal-żaza li t l-industrija tal-films. Iż-żaza tajjeb li n però pero tajjeb li ma jkunux jipretendu jridu l-affarijiet b'mod immedjat, għalix t-turi xolok, trit kollok determinazzjoni u trid tkun taf eżatti xi proġetti ta' għażel. dak huwa wieħed mill-pariri kieku li jiena personali biex ikunu selettivi f'dak li għamlu.